Għal darboħra l-poplu Malti u msejjaħ biex juri solidarjetà ma' min ikollu bżonn l-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund permezz tal-mixja tal-President. Fit-tnedija ta' din l-attività, il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li din l-attività turi solidarjetà tal-Maltin u wkoll il-ġenerazzjoni preżenti qed titrawhem biex toħsib saħħitha. Għanna wkoll dis-sena l-Assoċjazzjoni tal-Banet ġiet fuq quddiem biex l-aħħar parti tal-mixja ġifieri minn fejn il-Parlament sa Pjazza San George sa fejn il-Palazz tkun ukoll mal-parteċipanti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima appella lil iskejjel l-istudenti waqdiet sportivi biex jinaqdu għal din l-attività tal-mixja tal-President bris il-ġid tal-poplu. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Xkembri sosta li meta l-pajjiż jingħaqad flimkien għal għan nobli iwassal messaġġ b'saħħtu. Iċ-Chairman Eżekuttiv ta' NMED li il-sponsor ewlenija tal-mixja tal-President Kevin Kirkop għalli kuljum ma' min etibati u għandu bżonn l-appoġġ u kelma ta' faraġġ li toħroġ b'saħħitha bil-parteċipazzjoni tan-nies f'dawn l-attivitajiet. Melvin Buġejja mill-Laqda Każini tal-Banet għalli l-Laqda jikkommessa li tħajjar lil membri tagħha jkomplu juru solidarjetà u jagħtu appoġġ lil Malta Community Chest Fund. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marko Tajjar ħeġġeġ lin-nies jiġbru l-flokkijiet tal-parteċipazzjoni tal-mixja tal-President mill-Uffiċċji ta' Sport Malta u l-Palazz ta' San Anton fost postijiet oħra.